L-arti hija parti integrali mill-edukazzjoni ta' uliedna u hekk għandha tibqa'. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech meta fil-jiem li għaddew għamel żjara fl-ispazju artistiku ta' Masquerade Malta, teatru dedikat għall-arti immexxi mill-privat, fejn intlaqa' mid-direttur ta' din il-kumpanija Grech. Grech qal huwa biss grazzi għal viżjoni illi kellhom dawn l-operaturi li mijiet ta' tfal u żgħażagħ jistgħu jesprimu l-idejat tagħhom b'mod artistiku, buħud minnhom anke jkomplu fuq din il-professjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hu minn dejjem saħaq li l-arti kollha inkluż it-teatru għandhom ikunu parti mill-kurrikulu skolastiku. Id-direttur ta' Masquerade qal li lum il-ġurnata it-teatru m'għandux ikun biss meqjus bħala attività ekstrakurrikulari, iżda aktar minn hekk. Bezzina tkellem dwar it-tħassib ta' dawk li għandhom għal-qalbhom is-settur tal-arti e kif ħafna drabi it-teatru jiġi injorat. Meta nitkellmu contact sports u sports, teatru xejn. People should start mentioning theater as in theater because actually it's something which is growing. Bezzina qal li għandu jkun hemm iktar investiment min-naħa tal-gvern f'dan is-settur tal-arti għaliex l-operaturi privati qed isofru bi kbir.